Littra li waslet biex lejliet elezzjoni ġenerali kien abbandonat proġett ta' housing soċjali biex art ingħatat lil privat ma kienitx iffirmata biss mill-eks Ministru Chris Sajt li kienet fuq direzzjoni politika tiegħu li ttieħdet din id-deċiżjoni f'kampanja elettorali. Miegħu iffirma wkoll Albert Buttigieg, eks kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar u llum kandidat fil-partit ta' Simon Busuttil. Il-firma ta' Albert Buttigieg qed tqajjem mistoqsijiet kbar u ħafna dubji dwar din id-deċiżjoni. Dan għax sa xarejn qabel Sajt u Buttigieg iffirmaw littra li tat lil privat din l-art, l-Awtorità taħt it-tmexxija ta' Buttigieg kienet ġeddet il-permess tal-MEPA biex il-proġett maħsub isir. Fil-fatt, il-permess iġġedded Novembru 2012 u l-ittra kienet iffirmata fit-18 ta' Jannar 2013, madwar 6 ġimgħat wara u f'bidu ta' kampanja elettorali. F'April 2011 ukoll fi żmien li Buttigieg kien kap eżekuttiv, intqal li l-art fin-Naxxar l-Awtorità ridet iżomma biex tagħmel proġett ta' housing soċjali. Għalhekk iqumu dubji kbar għaliex f'kampanja elettorali inbidel kollox u iktar minn hekk għaliex l-għaġla biex il-kuntratt kien iffirmat qabel il-poplu vvota f'elezzjoni illi fiha bidel il-gvern. Fil-fatt l-uffiċjali tad-Dipartiment tal-Artijiet iffirmaw il-kuntratt 48 siegħa qabel elezzjoni. Min tarif li għandu One News la fid-Dipartiment tal-Artijiet u lanqas fl-Awtorità tad-Djar ma kien hemm irrekordjata raġuni għaliex ittieħdet din id-deċiżjoni. Deċiżjoni li remiet proġett soċjali biex bit-timbru ta' Chris Sajt tpaxxa il-privat. Dan f'każ li qatt hemm iktar x'isir magħruf dwaru.